L-istat li jinsab fih il-Partit Nazzjonalista huwa riżultat ta' strateġiji li mexxa Carola Aquilina bis-saħħa li jagħtih Richard Kakija Caruana u bl-appoġġ tal-establishment. Hekk sostna persuna mitla sew tad-Dar Ċentrali Nazzjonalista u li tkellmet ma' One News. Is-sors spjega kif Karol hu magħruf li qaċċat u keċċa diversi persuni validi fil-Partit Nazzjonalista. Dan blan li jieħu kontroll tal-Partit Nazzjonalista. Bl-istess mod mexa ħuh Robert Aquilina li dan l-aħħar ammetta fis-stqarrija li tant huwa assoċjat mal-Għaqda Repubblika li anke meta ma kellux irwol eżekuttiv baqa' jiġi assoċjat mar-Repubblika. Ftit ġimgħat ilu Robert Aquilina kien qal ukoll li kien ħuh Karol kien keċċa lil Nino Żammit mill-partit. Iżda dawn l-istrateġiji li waslu biex Carola Aquilina ħa kontroll u sar kap de facto waslu l-Partit Nazzjonalista f'sitwazzjoni fejn tantu nixef mit-talent u l-idejat li ħadd mid-deputati nazzjonalisti ma jrid isir kap qal is-sors fil-Partit Nazzjonalista li One News. Spjega kif Carola Aquilina kien mexxa kampanja biex Simon Busuttil isir kap. Fil-proċess ġew eliminati persuni li ma qablux li Simon ikun kap. Meta Busuttil tilef l-elezzjoni tal-MPs fl-2014, Karol beda jagħti impressjoni li mhux qed imexxi hu, iżda poġġa lil kuġintu Rosette Take biex tinħaraq il-karriera politika tagħha. Dan waqt li Karol kellu bżonn lil kuġintu f'dak l-irwol biex jassigura li jsib ruħu fil-Parlament. Imbagħad ħadem kemm felaħ biex qaċċat lil Adrian Delija u diversi persuni li tawh appoġġ. Għamel kampanja biex jikkonvinċi lit-tesserati li Bernard Gregg se jkun kap rebbieħ. Meta nnexxielu jitħaq bit-tesserati biex tellaw lil Bernard Gregg bħala kap, ħarridni tal-Partit Nazzjonalista f'idejh u sar hu l-kap de facto. Ir-riżultat tal-istrateġiji ta' Carola Aquilina waslu l-partit fi kriżi u kajos. Sa dan it-tant id-deputat nazzjonalista Albert Buttigieg għamel appell lill-Partit Nazzjonalista permezz tal-paġna tiegħu ta' Facebook biex il-Partit Nazzjonalista jipposponi l-elezzjoni għal ħatra ta' kap sakemm jiddetermina id-direzzjoni li jrid jieħu qabel ma jeleġġi kap. Filmat qasir Buttigieg stqar li qattuża ġelija frieħ qomja tagħmel.